Wasalna tiġa fis-sitt ħadd tal-Eid. U f'dan il-ħadd Ġesu jkompli jitkellem fid-diskors tiegħu talba wkoll li kien għamel fl-aħħar ċena qabel ma daħal għall-Passjoni. Mument hekk sabiħ li Ġesu kellu mal-Apostli, anke kien mument ta' tbatija, però kien hemm dik l-intimità ta' familja fejn Ġesu mhux biss għamel diskors sabiħ, imma kien qed jaqsam dak li għadda minnu għax hu dejjem jgħix l-intimità sabiħa ma' missieru li waslitu wkoll sal-mewt fuq is-salib. U Ġesu riċati dan lill-Apostli u beda jgħidilhom jiena nibqa' magħkom, jekk intom tridu tħobbuni, osservaw dak li qedtilkom il-kmandamenti tiegħi. Għejxu l-messaġġ li l-ħajja li jiena tajtkom. Dan il-messaġġ ta' Ġesu li qed itina dan il-ħadd. U x'jiġri? Li jiġri li aħna ninbidlu b'dan il-messaġġ jekk aħna ngħixuh. Aħna ngħixu dak li qalilna Ġesu u ssir bidla laqqas aħna stess ma nirrealizzaw kemm ibdilna aħna stess. Tant li anki mbagħad dan naturalment ma jżommniex magħluqin fina nfusna, f'intimità magħna nfusna li tista' twassal ukoll biex nagħmlu affarijiet koroħ u negattivi, imma tiftaħna f'dik l-intimità ma' Alla u awtomatikament peress li aħna l-intimità tagħna hija ma' Ġesu, tiftaħna lejn l-oħrajn. Tantu hekk li għalkemm qed naraw anki diversi problemi li jinħolqu anki familja f'dan iż-żmien li huma mhumiex affarijiet sbieħ, però naraw ukoll affarijiet sbieħ ħafna. Mhux biss fil-familji, imma anki pereżempju bħala parroċċja. Aħna dal-aħħar kellna esperjenza qed nagħmlu esperjenza sabiħa permezz tad-djakonija. Id-djakonija mhijiex sempliċement xogħol soċjali li inti titħassar lill-oħrajn, imma din l-intimità li aħna nibnu ma' Ġesu li l-frott tagħha huwa l-Ispirtu Santu li jidħol fina u jġeddidna, wassalna biex naħsbu aktar fl-oħrajn. U naħsbu fl-oħrajn mhux ifisser biss nimlewlhom l-istonku għax huma bil-ġuħ, imma waslulhom lill-Alla għax fejn hemm l-Ispirtu Santu hemm il-ferħ, hemm il-libertà, tidħol verament il-veru sens ta' ħajja fejn il-koll insiru ħaġa waħda għax Ġesu għalhekk talab biex id-dinja temmen meta tara din l-għaqda sinċira bejn min jista' jaqdi u min qiegħed jirċiev din l-għajnuna.